Il-Kamra tal-Intrapriżi Żaru Medji, il-GRTU, issostni li s-sistema tal-punti għal kontravenzjonijiet ta' sewwieqa għandha tkun irfinata fejn jidħol is-settur privat. Wara li fil-bidu ta' dan ix-xahar is-sistema tal-punti kienet estiża sewwieqa kollha, il-GRTU ittenni li għandu jkun hemm distinzjoni bejn sewwieqa li jkunu qed jivvjaġġaw u sewwieqa li jkunu fuq xogħol jew parti sostanzjali mix-xogħol tagħhom jinvolvi s-sewqan. Il-GRTU sostni li dawn tal-aħħar iqattaw iktar ħin fit-toroq u għalhekk għandhom riskju akbar li jakkumulaw punti fuq il-liċenzja tagħhom. Filwaqt li laqat l-estensjoni, il-GRTU italfema li tkun aktar ġusta kieku min qiegħed f'riskju akbar jingħata iktar punti. Problema partikolari hi dik tal-kumpaniji tal-kiri tal-karozzi. Ġeneralment dawn il-kumpaniji ħalsu l-kontravenzjonijiet mal-ewwel u ma jikkontestawx il-kontravenzjonijiet. Madankollu dan ifisser li l-persuna li fuqhom huma reġistrati l-karozzi tal-kiri kienet qed ittella punti fuq il-liċenzja tagħha għal kontravenzjonijiet li wettaq ħaddieħor. Problema oħra hi dik ta' xufiera kummerċjali. Il-GRTU tirrapporta li diversi membri tagħha qed jiffaċċjaw sitwazzjoni fejn sewwieqa impjegati tagħhom ma jammettux li wettqu kontravenzjoni u anki eddew lis-sidin li jitilqu u jfittxu impjieg ieħor.